Is-sibt filgħodu ġiet inawgurata berġa tas-saħħa tal-Gvern f'Santa Luċija wara li għal żmien twil ma baqgħetx tiffunzjona minħabba ħsarat kbar strutturali. Inawgura l-bini il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn li spjega kif il-Ministeru tiegħu flimkien ma' ministeri oħra qed jaħdmu f'sinerġija biex jipprovdu l-aqwa servizz fil-komunità stess. Naturalment l-isparijiet huma importanti ħafna għal meta jkollok bżonnhom, però aħna nemmnu li l-kura tas-saħħa għandha tingħata kemm jista' jkun viċin il-familja tiegħek, viċin fejn toqgħod inti fil-komunità. U fil-fatt qed insaħħu ħafna dik li ngħidulha l-kura primarja. Fosthom billi nirranġaw il-bereġ li għandna madwar Malta Għawdex illi ndew numru kbir ta' nies minnhom is-sena l-oħra kellna l fuq minn 200,000 vista ġew l-bereġġ huwa Malta Għawdex. Għalhekk inħass il-bżonn li aktar bereġ ikunu ristrutturati fil-waqt li jissaħħu s-servizzi fil-lokalitajiet. Is-Sindku ta' Santa Luċija Terin Sellul tkellem aktar dwar is-servizzi ġodda li se jkunu qed jingħataw. Bħalissa l-ħinijiet tagħha jibqgħu għall-istess ħinijiet li konna mdorrin qabel ir-residenti ta' Santa Luċija kienu jibdew, ġifieri tlieta u l-ġimgħa bejn 9:30 u 11:15 ħajżdied il-programm tal-lifestyle medical magħhom fejn in-nies ikunu jistgħu jingħataw aktar informazzjoni dwar saħħa medika, eżerċizzi, ikel għal ġid tan-nies jistgħu jgħinuhom. Qegħdin nitkellmu mal-Primary Health u l-Ministru biex forsi l-qudiem inkomplu nżidu s-servizz għal ġid ta' kulħadd, ħajkun hawn l-speech therapist ukoll għat-tfal speċjalment. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal mod li bih il-Kunsilli Lokali qed ikomplu jkunu ta' servizz effiċjenti b'inizjattivi bħal dawn.